L-erba' filgħodu deputati tal-Oppożizzjoni komplew jirreaġixxu għal vot ta' sfiduċja ieħor fil-kap tal-Oppożizzjoni. L-iktar li spikka kien kumment li għaddew id-deputati Marlin u Godfrey Farrugia li fl-elezzjoni tal-2017 kienu ffurmaw koalizzjoni mal-Partit Nazzjonalista immexxi minn Simon Busuttil. Koalizzjoni li kienet imsejħa waħda tal-konfużjoni iżda Godfrey Farrugia qal li hu u martu kellhom raġun fuq il-koalizzjoni. Dik kienet forza nazzjonali biex inħarsu u nġibu sewa f'dal pajjiż u f'din il-leġislatura din nurew. Jista' jkun nerġgħu naraw. Il-leġislatura din nurew kemm kellna raġun, kemm jien u Marlin li nagħmlu dik il-koalizzjoni. Id-deputati nazzjonalisti li sfiduċjaw il-kap nazzjonalista ma qadux lura li jkomplu jimminaw il-kap u jitfaw botti waħda f'waħda. Il-bieraħ il-kap Adrian Delija qal li il-vot tal-bieraħ għandu messaġġ deklaratorju jibgħat messaġġ biss u ma jwassal għal xejn. X'taħseb dwar dan? Il-vot tal-bieraħ huwa vot sinifikattiv u vot moħud f'wieħed mill-organi importanti tal-partit, l-eżekuttiv, u naħseb illi kulħadd għandu r-responsabilità li jagħti każ ta' dak il-vot. Grazzi. Ifhimni naħseb ħarġu l-istqarrijiet u x'hekk u kulħadd tkellem bil-mod tiegħu. Delija però qal li dan il-vot ġast wassal messaġġ ma mexi iktar ma għandu l-ebda effetti. Għajsi, sadak jaraħu muxin. Jiena naħseb li għandu jsegwi l-parir tal-Uwisgalja. Delija qal li dak il-vot tal-bieraħ ġast wassal messaġġ ma għandu l-ebda effetti ieħor. X'tajt għal dan? Huwa żball kbir li wieħed injora meta organi tal-partit bħalma huma l-grupp parlamentari u l-Kumitat Eżekuttiv jieħdu deċiżjoni bħal dik. Grazzi. Naħseb intqal biżejjed l-aħħar jiem il-messaġġ intqal issa. Ma taqbel miegħu? Min għandu jieħu l-messaġġ jieħdu ma naħseb illi intqal iktar mill biżejjed. Grazzi ħafna. Naħseb illi kulħadd inkluż Adrian Delija għandu jara x'inhuwa l-interess tal-pajjiż l-ewwel qabel kollox u x'inhuwa l-interess tal-partit. Naħseb illi f'ċirkostanzi bħal dawn naħseb l-aħjar soluzzjoni hija proprju dak li qal Dr. Gonzi u llum ukoll Dr. Uwisgalja fejn ikollok leadership race miftuħa inkluż anke jekk ikun jerġa' jikkontesta Dr. Delija. Dawk li raw li żiemel tagħhom jiġi sfiduċjat għat-tielet darba f'ġimgħa kienu xotti fir-reazzjonijiet tagħhom. Għad għandek fiduċja fil-kap Adrian Delija wara l-vot tal-bieraħ? Bonġu għaliku. M'għandekx kumment x'tgħaddi dwar il-fiduċja li għandek fil-kap jew m'għandekx fiduċja fih? Bonġu għaliku. Għad għandek fiduċja f'Adrian Delija anke wara l-vot tal-bieraħ? Mela. Imma m'għandix iktar kummenti ġentikom u nirringrazzjakom tal-ġentilezza tagħkom. Anke wara l-istqarrija tal-Uwisgalja matul il-lejl, x'taħseb li għandu jkun il-pass li jmiss bħala kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija? Sa naraw. Grazzi.